Skema ta' għajnuna b'investiment ta' €2 miljun ser toffri s-sosten neċessarju biex attivitajiet kulturali u artistiċi ikunu finanzjarjament vijabbli biex isiru bir-regolamenti imposti kontra t-tifrix tal-coronavirus. Dan b'għajnuna diretta lill-organizzaturi u l-artisti f'pajjiżna li sfaw mill-quta mill-pandemija li laqtet lid-dinja. L-iskema ser tkun ibbażata fuq il-kriterji li jitqabbel l-ammont ta' biljetti mibjuwa b'wieħed għal wieħed u b'capping ta' €15 li tingħata għal kull biljett mibjuħ. Ser tingħata €1,500 għal kull grupp sa massimu ta' 2 gruppi għal kull attività. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo spjega kif ser tkun imnedija skema oħra li tgħin fil-loġistika għal dawk l-attivitajiet li ser isiru bejn it-19 ta' Lulju u l-31 ta' Awwissu skont ir-regolamenti tal-awtoritajiet tas-saħħa. Stqar kif huwa importanti li l-ftuħ mill-ġdid ta' dan is-settur mhux biss ikun wieħed gradwali iżda jkun wieħed sostenibbli. Qegħdin naraw kif inżommu bilanċ bejn illi jibdew isiru l-attivitajiet u fl-istess mod inżommu mal-protokolli tas-saħħa pubblika. Irridu naraw li dan is-settur bħalma telaq ukoll is-settur turistiku u diversi setturi oħrajn jitlaq b'mod gradwali, b'mod sigur u b'mod responsabbli. Iżda fuq kollox irid ikun mod sostenibbli. Il-Ministru José Herrera spjega kif dan l-investiment huwa wieħed sostanzjali meta tqis li €2 miljun ser ikunu qed jingħataw f'temp ta' ftit ġimgħat. Stqar kif il-programm Restart li ser ikun qed iħaddem din l-iskema qed ikun kruċjali fl-irpiljar ta' dan is-settur wara l-pandemija. Issa bdejna niftu bil-mod, però naturalment minħabba ir-restrizzjonijiet li hemm. ċertu events ma jkunux vijabbli jekk ma jkollokx massa ta' nies. Allura aħna qed nħorġu b'din l-iskema kif spjegajna ġifieri għal kull biljett jibgħu aħna ntuhom wieħed b'xejn, ntuhom flus għal kull bubble li jkun hemm, ntuhom sites loġistiċi mħallsin mill-gvern biex huma jkunu jistgħu jopperaw b'xejn minn hemmhekk biex il-business tagħhom jiġi vijabbli.